Għanna tfal, ħarġajt ma'kom jien. Illum se nagħmlu set 5.2. Is-set 5.2 tfal fejn żewġ sillabi wkoll. Il-ħsejjes tan-nofs se jkunu l-istess. Allura se jinqasmu waħda mal-ewwel sillaba u l-oħra mat-tieni sillaba. Infakkarkom illi jekk hemm xi ħadd kbir idejkom dan taħjar ħalli jkun jista' jara li qegħdin taqraw sew. Mela, tfal, jiena naf ukoll illi l-ħsejjes issa rajtuhom sew. Mela li se nagħmel huwa dan. Jiena se ngħidilkom is-sillaba u l-kelma u intom se tirrepetu eżatt warajja. Mela tlaqna bl-ewwel pass tfal. Sinna, sinna. Luzzu, luzzu. Ċassa, ċassa. Kaxxa, kaxxa. Awwi, awwi. Ozza, ozza. It-tieni pass li se nagħmel jien. Jiena se ngħidilkom is-sillabi biss, intom se tgħidu s-sillabi miegħi imma mbagħad il-kelma se taqrawha intom. Sinna. Luzzu, ċassa, kaxxa, awwi, ozza. Issa tfal, jien mhux se ngħid xejn, se nurikom biss is-sillabi, intom se tgħiduhom kif ukoll se tgħidu l-kelma. Proset, hej, tfal, issa għandi klima likom, infakkarkom li l-aħħar dejn ikun ta' set 5.1 li għamilna d-darba l-oħra. Bravi ħafna tfal, ejja ngħaddu għas-sentenzi issa. Proset tfal, smajtkom taqraw is-sentenzi kollha. Jien il-vera qed nieħu pjaċir magħkom, allura d-darba li ġejja se terġgħu tarawni. Sa dak it-tant, sakka tfal!